Sa tal-lum immexxija mill-Largeous Off ċar xikluna.

u għamel li rruħtana titħedġeċ biex xewqa tijek. Aħna u nitraznu u nżommu l-is fil-ħtiġijiet tal-ġisem. Bibnek Ġezu Kristu Sidna li walla u miħak jaxu jisaltan fl-imkim għal-Spirtu Santu għal-dejjem ta' dejjem. Amen. Arim il-ktib tal-profeta Izzajja. Dan il-mulej, bħalma xita u s-silċ mis-smewit u ma jirġaw x-lura mnejnġew bla ma jisaq u l-art imma jġelu għat nissel u t-nibbet u taħt iz-żerri għal-min jizra u l-ħobs il-min jikol ek jġri min kelmti ija toħroċ min fommi u ma terġa x-lura vojta imma ta’mel dak li oġo plili u temdak ta l dak li nkun batta tamil. Il-kelma tal-mulej, nroddu ħajr li l-alla, salm responsoriali, il-mulej jihles li l-ġusti midweja kolla taħħom, flinkin, il-mulej jihles li l-ġusti midweja kolla taħħom. Xandru l-kobur tal-mulej miej, ħanollu ismu flimkin, Jinfittisht il-mulej u għeġibni min kull bizatijej jħelissni fl-imkien, il-mulej jħelissni l-ġusti mid kollha kolla taħħum. Ħarsu lejħ u jiddi bil-ferħ u u ma għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semaw u mid tijaw kolla ħelsu. fl il-mulej jeħles l-ġusti mid kollha kolla taħħum. Għajnejn il-mulej lejn il-ġusti. U id miftuħa għal-lajta taħħum. il Il-ħarsa mulej fuq il-ħazzina biex jieqret minn fuq l-art t-tifkiritum. Fl-imkien il-mulej jeħles l-ġusti midweja kolla taħħum. l ġusti għal-lajnuna u l-mulej jismaħħum midweja kolla taħħum jihlesum. Rip il-mulej li dawk b'album maqsuma. Jien l-dawk bruhom mifnija fl kien, il-mulli jahles l-ġusti midweja kolla taħħum. Il-bnidem mux bil-ħobs bes jiex, izdab b'kull kelma li toħroċ minn fom għalla. il-mulej ma'kom. Arim il-Evangelju skont San Matteo. Gloria li lek mulej. Dak izmin ġesu għal id tijow, intom u titolbu toqodux tla balbu bħal pagani, daw minna li jom li aktar ma jajdu aktar jinstemu. Tkunux bħalo ma xmissir kom jafx teħtijġu għabel ma titolbuħ intom. Mela jitolbuħek. Missierna li jinti f-smawit, sismek tiġi ismeg t-ġi salt li trittint kif s-sema fl flart. Hobzna ta' kulju matina l-lum, għafrinna d-nubitna bħal naħfru il-minuħati għalina, u għaddaħalni fit fitt t-ġrib, izdeħlisna mid-deni għax jekintom taħfru li l-bnedmin il-ħtijiet taħħom, missierkom li u f jaħfer jahfer l ilkom u kol. Ma jekintom intom ma taħfrux li l-bnedmin il-ħtijiet taħħom, għan għas ma jaħfel li l ilkom il-ħtijiet taħħom. Il-kelma tal-mulej. Tifili la Bittalim tal-Evangelju nitnatfu minnubid. Fid-daw ta' din il-kelma ta' għalla nishtiq nis, nis xie zewċ eżerċizzi jew kella għal dan ir-randan. L-ewwel wieħed huwa li fit-talb tagħna nikkonċentraw ħafna fuq il-fiduċja falla, mhix kwistjoni ta' kemm nieħdu senf f'purċissjonijiet nixelu xemat jew nagħmlu wedi imma linexu, li ngħixu l-ispiritwalità li għallimna Ġesu fit-talba tiegħu, it-talba tal missirna Aħna u naqraw din is-silta mill-kapitlu 6 tal-Vanġelu ta' San Mattew nirrealizzaw li aħna meta ngħidu talba tal ni nitolbu bil-kliklim tal-Evanġelju. Li kull kelma hija propju l-kelma li nsibu fl it tajba. Hemm żewġ verżjonijiet tal missirna waħda fil-Vanġelu ta' San Mattew l-oħra fil-Vanġelu ta' San Luqa. Aħna fit-talb tagħna dakollu kollu li nagħmlu fil-qudisa, fir-rużarju, meta ngħidu talba tal-missier nużaw il-verżjoni li għadna kemm smajna mill-kapitlu 6 ta' San Mattew. Imma fija Ġesu jallimna li l-pedament ta' kollox huwa fiċ-ċentru ta' din it-talba li tritint kif is-sema ekda fl-art. U din it-talba Ġesu għexa sal-aħħar ejjew niftakru flor tal-ġetsemani. Meta jaraq la -raq li l-missiru me u jara l-ara tad-dem bl-ansjeta li qabditu, bil-biza li ħakmu, jajdlu mux li rritjen, imma li tritinti. Ġesu ma l-limna xejn me ma għamlux u għabilna. Palma għamlu meta ħafrinna minn fuq il-salib. Aħfrilom, għax ma jafux xinu ma yamlu sal-labnieħ innoċenti blaħtija u jitħolalina avukat tana li l-missir jajdlu biex jaffrinna għax ma konni xnafu xedin namlu għivri maħnix responsabli t l dan id-dnub Walek għalek bitxum il-qoddim ġesu jinsisti l laħħar talba, wahda mill laħħar talbit li namlu fil-Missirna, ħafrinna d bħalma naħfru l minuħati għalina, ija importanti ħafna biex neħxu tan-sara, U dan u għat-tini eżerċizzju, t għatteġjament li x-tini s-sugġerixi, l-awli li fit-talb taħna ni naħdu di l-spiritualità ta' Ġesu li nafdaw fil-rida talla. Tkun x-tkun li jahna unitolbu maħfra nimpen jaw ruħna li naħfru. Sa mux mish faċ li aħwa Kem nistow namlu sawm biex forsi li l-bis jijina ħjar u dakollu kollu frufruwa. Immar randaħan mhux għal figer għal figer ġewwa biex nsiru zbih min ġewwa min barran bat daka jiġi wahdu. Għax il-persuna ġewwa sabiħa minn ġewwa il ħarsaw t-tawicċa bizzejiet jurik. Nafu Na l-kol kem aħna, għax l eks ray taħna, meta il toqom bejnietna beyn, maġuċin. Imma, wahda minn daw l-atteġjamenti ija l atteġġament tal-mahfra, jibsa din aħwa ta' danu għal ikbar saħum tar randan li jinti taħsef xaħat, mus se tinsa, ninsa, ma tistax tinsa, Imma xi l allura li taħfel li kull meta tiftakar iġġeddet dik it-talba bħalma naħfru lil minuħati ħati għalina. Ejjew nitolbu din il-grazzja kbira dan ir-randan, anke jekk titlob minna xi sawma jibsa fil-qalb tagħna. Aħna t-talba li namlu l-lum naqduwa ma dik li għallimna ġesu ma nishtiq li nitolbu ħafna f'dawn il-jiem il il l paċi fil-dinja tantaw postijiet fejn ma markati bil-ġliet, bil-qtil, bil-inkwiet mux l-Ukrajina bis, tant postijiet fil-dinja biex il-mulej fil-ħinina tijow il-rattab il-qlub u l-irjus nitolbu Ismana, nitolbuk, mulej. Nitolbu għal kullu għet u għahda minna biex f'dan nirrandani mqaddis niskopru l-valur sabiħ ta' talb li jajna naqdu rida ta'na ma dik tal-mulej. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej il-grazzja kbira li jahna naħfru bil-qalb u mill qalb li l-kull min għamlinna xeħsara nitolbu. Ismana nitolbu kmulej. Ejo nitolbu kol għal-mejtin eżistana biex jint mulej ta' tijom il-mistriħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. nitolbu kmulej. Nitolbu ħafna u kol għal-kull fejnem il-mart l-ansjeta eżih l qalb Biex jint mulej tkun il-faraċ tana ta' tina l-awwa inġorru s-salib tana kull-jum. Nitolbu. Ismana nitolbu kmulej nitolbuk mulejt il-qattalb ta'na. Għatatina l-grazzja li aħna neħxu t-talba tijek f'kull kull moment taħajjitna. li taħxu s-saltan għal-dejjem ta', ta dejjem. Amen. あ biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jilqalmu minn idejk is-sagrifiċċju għat tifiru l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet u tal-Knisem għadza kollha tiegħu. U alla ħalliq li tista' kollox ilqa' dawn l-offerti li ġibna qudiemek mill-frott li inti nnifsek tajtna fit-tjubitek. Int li provdejthomna bħala għajnuna fil-ħtiġijiet tagħna ta' din il-ħajja. Fidnija tija kamel li jissa jimbidlu fajnuna lina għal ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'ku. Umijaku kol. Nerfo lubna l-fu. Nerfaw um lejn il-mulej. Nizuħaj li l-mulej għal Ek sewa u xira. Sewa u xira ta' sew, mulej missir għaddis. Għal ta' dejjem li żista kollux. Ta' jipu ta' salvazzjoni tana, li dejjem u kullimkien rodulek ħajr bi Kristu Sidna ta' kull sena li l-fidili tijek joġbog ta' li jitnatfu fruħom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-ajt. Bix feġġa akbar jgħatu ima li l-ek kif rudmirom, aħjar għahjar il-sagramenti li bjom twildu mil-ġdijt u għek jitwaslu għal-milja tal-grazzja tal-għuljedek. Għalek mal-anġlu mal-arkanġlu, matroni mal-dominazzjonijiet, ma' ta' jgħakolla tal-ezeġti tal-sema, jentennu l-innu tal-glorja tijak u bla' Addis, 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 addis. mulej għalla tal-ezerċti, ismutu l-art mimlija bil-glorja tijek, osanna flori ta' smuwit, imbirek minġej fissem il-mulej, osanna flori ta' smuwit. Addis, addis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kullusija. Addis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-ispirtu tijek, biex jisiru għalina l-ġisem u d-dem ta' sidna ġezu Kristu. Si hal asan, li meta kien jenata biex minn rajħi bati għal-ħobs, rattil-ħajr għasam, tali d-dixib li Hudu u kulu l-kol minn dan, għax dan u li jenata għalikom. Eku kol wara li kla għal kalċi reġara ħajr tal li disċipli tiju u għal, hudu u iċorbu minnu l-koll. Aċdan u għal-kalċi ta' demmi tal pat il-ġdijt li jibqal għal dejjem. Id-dem li iċerre tal-ikom u għal-bnedmin koll għal-mahfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira L-danu l-misteru tal-fidi. Salvanajntu salvatur tad-dinja x bis-salib u l awmin tijek inti intivdejtna. Għalhekk aħna u dan kifkira tal-mewt u l awmin ta' Sidna Kristu. Noflulek mulej l-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U ħajra ħajjra xogħol tilqana u ldimek biex nagħduk. U kontana nitolbu li l ispirtu Santu ja għadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu s'em mill-ġisem u dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil knisja tijak imxerda mad dinja kolla. Kwe ta' aflim habba papa Franġisku miħaj għaddej tijak min arma jistoli. Ma lis of Joseph li jtjajni, ma lis of Anton u um mal l-ministri tijak kolla. Ftakar u kol fħutna li raqdu bittama tal-qawmin ftakar fil-mejtin kolla. Taħalum u dimek fil-dawl ta' s-septijak. Hena li nalkol nitolbu l linnak kol il-wir tal-ħajja ta', ta dejjem. Flimkien mal-veġnim qatzom malla Marija, malla Rusta Hasan Giuseppe. Ma l-apposti u l-qaddisin kolla li jeshu fil-biberja tijek sam il ta' d-dinja. Għamil li maħħu min fahru kun sebħuk bġezu Kristu u Be Bi Kristu, ma Kristu, fi Kristu, jina ta' li Alla li tista kollux. Flimkien ma l s Sant. Kol u gloria, għal dejjem ta' dejjem. Amen. E jowni Kif għallimna u rinna namlu li benta ġesu għas-salvazzjoni taħna. għana li jinti fissmu wiet, ismek t saltnatek kif s-sema ikda flart, hobz d-għata kulli l-għum, għaxfrinna d nubietna palma naħfru il-menuħati għalina, lad daħalni Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba nina tijak, il-paċi fi minn. Bix inkunu hilsa sa dejjem mid-nub umħarsa minn kull inkwit aħna u nistennew u nittamaw il l u l-midġja ta' salvatur ta'na ġezu Kristu. Aċtijak jess saltna l-awwa u l-glorja l Mulej ġezu Kristu li għatli l-apposti tijak inħallilkom islim, natikom islim tijaj, la tħaris lejn nubiet. Iżda ħares lejn il-fidi tal-knisja tijak. Għati li laqda li jintrit fija jint s-saltan. Għal-dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulejt kun dejem ma' kol. Għatu il-paċi li xuxin. Il-ġisem fil mad maddem ta' sidna ġezu Kristu ikunu jiswe u l-inna li senit arbnu bijom. Għal-ħajja ta' dejjem ħaruf talla li tneħid tad-dinja ħenna lina ħaruf talla li tneħid tad-dinja ħenna lina ħaruf talla li tneħid ta' tad-dinja ħatina l-paċi mulej Kristu bin Alla l-ħaj bil mewtie kifrit minnek il missiru u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja l dinja dan il-ġisem mudem l-istni meħtieti kollha u minn kull Zomni dejn fidi lejn il-kmandamenti tijek. U tħallini għat ninfiret minnek. Mulej u Kristu, nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tijek. Ma tkunx il-kundanna tijaj. Izdaħnina tijak tkun għalija għal-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf tal Danu li neħed nubit ta' d-dinja. Hen jindaw u ma' mistijedna li plata r Mulaj ma' jisħu li bħi t s Iżdajt ma' u r flimkien nejdu it-talba għat-arbina ta' xoqa. Ġesu, jina nemmen li jinti tinsabta bil-ħak fis sagrament tal eukaristija Irritin hobbok fuq kollox u fuq kullħat. Inti taf li nishtiq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa, ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritualment. Eja għandi, Ġesu tijaj, biex jina nġi għandek. Heġġiġni blimħabba għalik, biex fħajti u f jina nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. bis saħta tal-misteri qaddisa li bjom tqarbinna razzan fina mulej l-ġibdit tal-art u għallimna nħobbu l ħwejjeġ tal-sema bi Kristu Amen. Il-mulej maku. U jaku kol. Iberikkom alla li jista kollox, il missir u liben ben u l spirtu s-sant. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nruddu l Twasanna wassanna fit tmim il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rosarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċesi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċesi u anke l-omelijiet tal-isqfijiet, jista' jidħol fuq knisja.mt slash newsletter. Grazzi tal-inqattumana għal dan il tal talb. Nofru dan il rosario għal-paċi fil-dinja, mod speċjali il-paċi u il-ħelsin tal-Ukrajina. isem tal-missir tal ibanu tal ispirtu s-santu. Amen. Nikonsidraw ni kontemplaw fl il-misteru min tad-batija me tas-sinjur ta'na Kristu għamel l orazzjoni flor tal-ġetsema ni warra l għara tal-dem. Missir nan jinti fismewiti tqaddis ismek tiġi natet ikkull li trittin kif is-semek da fl da kull jum matin għall-lum, maħfrinna d-nubitna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, l-addaħan nix fit tġrib bizdaħ mid-deni. Slima li marija bil-grazzim mimli għal-mulej mija imbirka imbira il nisa imbirek il frott tal ġuftija b'ġessu. Addisa Marija u malla t-lopalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana għamma. Slima marija bil mimli għal-mulej nisa

imbirek il-frott tal-juftijak <_ained> ġesum. Addisa Marija Umalla, klopalina midinbin is u tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka jinti fost in nisa Imbirek il-frott tal ġuftija ġesum. Addisa Marija Umalla, klopalina midinbin, is u tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka jinti fost il-nisa imbirek il-frot tal-ġuftija ġesu. Addisa Marijom l tlopalina Midinbin, is-Sawfissija tal-mewtana għamme. Slima lik Marija bil-grazzju memlija l-mulejmija kimbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frot tal-ġuftija ġesu. Addisa Marijom l tlopalina midimbin, is fissija tal-mewtana għamme. Slima lik Marija bil-grazzju memlija l-mulejmija imbirka inti fost nisa

imbirek il-frot tal-ġuftija f-ġesu. Addisa marjumma l-aklopalina midinbin is-saw fissija tal-mewtana amni. Gloria l-missiru l-liban u l-spirtu s-santu. Kifkim il-bidu is-saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amni. Ni konsidraw ni fit tieni misteru minn tad-batija meta ta' s-signur ta'na ġesu Kristu ġi marbut ma kolonna u flagellat. Missirna li jinti fissmewiti t-għaddis tiġi saltnatek. Ikkun t-tind kif s-semeg da flar. Hobżna t-kull-jumma t-ina l-lum maqfrinna d-nbietna bħal maqfru l-minuħati għalina l-għaddaħan nix fit-tġrib mid-deni ammen. lima imalik Marija bil-grazzja mbim li għal-mullej ka inti fost in nisa imbirka il frot tal-ġufti għak ġessum. Maria Marija u malla t palina mid-imbin, issa u tal-mewtana. L-imalik Marija bil li għal inti fost in nisa imbirek il frott tal ġuftija ġesum. Addisa Marija u malla t Midinbin. mid-imbin, tal-mewtana. Lima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kimbirka inti fost in nisa imbirek il-froħ tal ġuftija ġesum. Addisa Marija u malla t-lopalina mid-imbin, tal-mewtana. Lima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kimbirka inti fost in nisa imbirek il frott tal-ġuftija f'ġesu. Addisa Marija u malla klopalina mid is issaw tal-mewtana. Lema li marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija k-imbirka inti vost il-nisa imbirek il-froħt tal-ġuftija Ġesu. Addisa Marija u malla klopalina mid is issaw tal-mewtana. Lema li marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija k-imbirka inti vost il-nisa imbirek il-froħ tal ġuftija ġesu. Addisa Marija u malla tlopalina midinbin. issa u fissija tal-mewtana. Lema lik Marija bil-grazzja memlija għal-mulejmijak imbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-froħ tal ġuftija ġesu. Addisa Marija u malla tlopalina midimbin issa u fissija tal-mewtana. Lema lik Marija bil-grazzja memlija għal-mulejmijak imbirka inti fost in nisa imbirek il-froħ tal-ġuftija ġejjum. Addisa Marija u mal-klopalina medinbin is sawfissija tal sja tal-mawtana. Assalamu alaykum <away> Marija bil grazzju mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-froħ tal-ġuftija ġejjum. Addisa <away> Marija u mal-klopalina medinbin is-sawf is tal-mawtana. Assalamu alaykum Marija bil grazzju mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-froħ tal għal ġesu. Għaddisa Marija u Malla t-lopalina mid issaw fissija tal-mewtana ammen. Gloria l missiru lil l u l-spirtu s-santu. Kif kim il-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem għammel. Nikkonsidraw ni kontemplaw. tielet misteru min tadbatija me tassinur tanzu Kristu ġin koronat kurunat xewk Missierna li jinti fissmewiet jitqaddi sismek tiġi saltnate ki kulli zitint kif issemek da flars. Hobzna ta' kull jum ma tina l-lum ma d-nubietna bħal ma naqfru l-minuħati għalina l-addaħannix fit tiġrib izdaħ l-sna deni ammen. Slima li kmarija bi graċsim imlija l-mulejmija kim inti fost in nisa Imbirek il-frott tal-ġuftija ġesu. Addisa Marija u Malla Klopalina mid-imbin, issaw fissija tal-mewtana għammen. Slimalik Marija bil-grazzja memlija l-mulejmija kimbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftija ġesu. Addisa Marija u Malla Klopalina mid Issa issaw fissija tal-mewtana għammen. Slima Marija bil-grazzja memlija l-mulejmija kimbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftija f'Ġesù. Addisa Marija u malla klopalina midinbin, is-sawfissija tal-mewtana Amen. Slima liq Marija bil-grazzja mimlija l-molejmija kimbirka inti fost il-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftija f'Ġesù. Addisa Marija u malla klopalina midinbin, is-sawfissija tal-mewtana Amen. Slima liq Marija bil-grazzja mimlija l-molejmija kimbirka inti fost il-nisa imbirek il frott tal-ġuftija ċesu. Addisa Marija u malla tlopalina Midinbin. issa fissija tal-mewtana Amen. Slima li marija bil-grazzja memlija imbirka jinti fost il-nisa, imbirek il frott tal-ġuftija ċesu. Addisa Marija u malla tlopalina midimbin, issa fissija tal-mewtana Amen. Slima li marija bil-grazzja memlija l-mulejmija imbirka jinti fost nisa imbirek il-froħ tal ġuftija Ġesù. Addisa Marija u Malla mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-graċi imblija l-mulejmija kimbirka inti fost il-nisa, imbirek il-froħ tal ġuftija Ġesù. Addisa Marija u Malla tlupalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-graċi imblija l-mulejmija kimbirka inti fost il-nisa, imbirek il frott tal ġuftija ġesu. Addisa Marija u Malla, Klopalina mid-imbin, issaw fissija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-graċċa memlija l-mulejmijak imbirka jinti fost il-nisa, imbirek il frott tal ġuftija ġesu. Addisa Marija u Malla, Klopalina mid-imbin, issaw fissija tal-mewtana Amen. Gloria l messir u l-liban u l-spirtu s-santu. Kif kim il-bidu issaw dejjem u jibqa' dejjem ta dejjem Amen. Nikonsidraw, nikontemplaw fil-raba misteru min tadbatija me ta' ta'na zu Kristu ġibon bis salit min an sal-kalvarju. Missierna li jintu bismewiti ta'de sismek tiġi sal-natek e kulli titint kif s-semek daflar. Ħobsna ta' kulli u l-lum, aqfrinna d nubitna bħal ma naqfru l-minuħati għalina fit tiġrib izdeh l-isna mid-deni, ammen. Slim għalik, Marija, bil-graċsim imlija l-mulejmija kim birka jinti fostin nisa imbirek il frott tal-ġuftijak ġesun. Addisa Marija u Malla it-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għamn. Slima lik Marija bil-graċsim imlija l-mulejmijak imbirek inti fost il-nisa imbirek il-frot tal ġuftija ġesun. Addisa Marija u Malla it-lopalina midinbin issaw fissija tal-mewtana għamn. Slima lik Marija bil-graċsim imlija l-mulejmijak imbirek għajnti fost il nisa imbirek il-frott tal-ġuftija f'ġesu. Addisa Marija u Malla, mid issa u tal-mewtana għamlu. Slima Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija k'imbirka inti fost in nisa imbirek il-frott tal-ġuftija f'ġesu. Addisa Marija umalla, Malla, it mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana għamlu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija k'imbirka inti fost in nisa imbirek il-frott tal-ġuftija f'ġesum. Għaddisa Marija u Malla Klopalina mid issa u fissija tal-mewtana għamlu. Slima Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in nisa imbirek il-frott tal-ġuftija f'ġesum. Għaddisa Marija u Malla Klopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana għamlu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in nisa imbirek il-frott tal-ġuftija f'ġesum. Addisa Marija u um Malla, itlopalina midinbin mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana għamne. Slima lik Marija bil grazzja memlija l-mulej mija kimbir ka inti fost in nisa imbirek il frott tal-ġuftija bċesu. Addisa Marija u um Malla, it mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana għamne. Slima lik Marija bil grazzja li l-mulej mija kimbir ka inti fost in nisa imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesun. Addisa Marija u Malla it-lopalina mid is issa u fissija tal miltana am. lima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulajmija kimbirka inti fost il-nisa imbirek il-froħ tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija u Malla it-lopalina mid-imbin issa u fissija tal mewtana għam. Gloria l missiru lil l-liban u l-spirtu s-sant. Kif kim il-bidu issa u u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Ni fil-ħames misteru min ta' d-batija me ta' s-signur ta' Kristu salbuħ, u għara t ta' għunija miet. Missierna li jintu fissmewit jitqadda sismek tiġi saltnatek mi kulli tritint kif issema jgda flart. Hobżna ta' kulli jumatina l-lum għafrinna d bħalma naħfru in l il ħati għalina l-addaħan nix fit tiġrib izdaħ l-sna mid-deni għammen. Slima li kmarija bil grazzim imlija l-mulej imbirka jinti fost in, in nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija u Malla it-lopalina middinbin issa u fissija tal-mewtana għamne. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kimbirka inti fost il-nisa imbirek il-frott tal ġuftija ġesu. Għaddisa Marija u Malla it-lopalina issa u fissija tal-mewtana għamne. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kimbirka inti fost in nisa imbirek il-frott tal-ġuftija f'ġesu. Għaddisa Marija u malla it mid is issa u fissija tal-mewtana. Lima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulejmija k'imbirka inti fost in nisa Imbirek il-frott tal-ġuftija f'ġesu. Għaddisa Marija u malla it mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slema lik Marija bil-grazzja memlija l-mulejmija k'imbirka inti fost in nisa imbirek il-frott tal-ġuftija f'ġesu. Addisa Marija u Malla it mid is issa u fissija tal-mewtana. Slima li k-Marija bil-grazzja memlija l-mulejmija k-imbirka jinti fost n-nisa imbirek il-frott tal-ġuftija f'ġesu. Addisa Marija u Malla it mid is issa u fissija tal-mewtana Amen. Slima marija bil-grazzja memlija l-mulejmija k-imbirka jinti fost in nisa imbirek il-frott tal-ġuftijaw Ġesù. Għaddisa Marija u Malla tlopalina mid is issa u tal-mewtana Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka fost il-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijaw Ġesù. Għaddisa Marija Umalla tlopalina mid is issa u tal-mewtana Slima Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka jinti fost il-nisa امبيرك الفروتا الجوفتيا يسوع اديسا ماريا اول ما كلوبالينا مديمبين السوفسيات الموتانا امين سلام عليك ماريا بالغراسه ممليه الموليمي يا كمبيركا انت وسط النساء امبيرك الفروتا الجوفتيا يسوع اديسا ماريا اول ما كلوبالينا مديمبين السوفسيات الموتانا امين بلوريا للمسي ورو لللبن وللسبيرتو السانتو استكم البدوس السعوديه ويبقى اليمتدي امين سلام عليك سلطانه ام تلهنينا حيّ <applause> هلوة تمتانا سليماليك ليلك نايت وليشانا تروف نهت وليتيفا ليلك نتنيد وأحنا نكو نولف وفدان الويت تدموخ إيا ملا بكتتانا دوا اللينا داو كلاينين تيك تالهنينا ورينا وردانا تروف نمين للجسو فروت بيرك تالجوفتيك أو هنينا أو بيا أو هلوة فرج نماريا لوبالينا أدي سوم مالا بشيكوني سخو داك الويد نا كريستو سكونت الفيمة تالبابا missirna li jintu biss it jitqaddi sismek tiġi salt natek. Ikul li titint kif issemek da flaħ. Ħobsna ta' l-lum. llum aħfrina dnubietna bħalma naħfru l minu ħati għalina l-għadda fit-tiġrib iżda il-isna mid-deni għammen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbir kajnti fost in-nisa. انبعك الفرح تل جفتيه جسوم عديسة مريم مالا اتقبلين مدنبين اسا افسية تل موتانا بلوريا للمسير وللبن وللسبير تل سانتو كفك من البدو اسا وديم ويبقى الديم تديم اتي يوم ملي المستريح تديم يدعو تديم يدليل ملي هنا ملي هنا كريستو هنينا كريستو هنينا مولاي هنينا مولاي هنينا كريستو اسمانا كريستو اسمانا كريستو الاتالتانا كريستو الاتالتانا مسيرة ترنالا هنا لينا ابن الله اللي فديت الدنيا هنا لينا سبيرتو ادي سالا هنا لينا ترتا ادي سالا لينا ام اتسا ماريا اتلو بالينا ام اتسا ام مالا بالينا ام اتسا شيبا تجبيبيت اتلو بالينا Om ta' Kristu. itlopalina, Om il- knisja. Itlo Om tal hnina. Itlo Om tal grazia ta' Allah. itlopalina, Om mushebba. itlopalina, Om mittama. itlopalina, Om li ziet Om li nadifa. Itlupalina. Om blateba. itlopalina, palina. Om li tistho li Om, -ta Om tal aġeb. Itlo Om tal paririttajje. itlopalina. Om ta min halakna. Itlo palina. Om ta min salvana. Itlo palina. Shebba kollo ka'al. Itlo palina. Shebba li kul ima. Itlo palina. Shebba li tistho kul fohriya. Itlo Shebba kollo kseta. Itlo palina. Shebba kollo khnina. Itlo palina. Shebba deye marbuta ma'alla. Itlo Mera tal-Dusija, Itlopalina, Tron taler, Itlopalina, Bidu tal-Ferhthana, Itlopalina, Amara tal-Ispirus Santo. Itlopalina, Amara ta' kulgrazzi. Itlopalina. Amara ta' kultiba. Itlopalina. Warda mistika. Itlopalina. Torri ta David. Itlopalina. Torri tal Itlopalina. Darta de. Itlopalina. Arka ta' rapta ġdida Itlopalina. Bib tas-sema, itlopalina, Kowkba ta' filodu, itlopalina, Saha tal-morda, itlopalina, Ken tal-Midimbin, Faraġ tal-migranti, itlopalina, Faraġ tal-imnikti, itlopalina, Ajnuna tal, tal insara itlopalina, Sultana tal-Anġli, Sultana tal-patriarchi, itlopalina, Sultana tal-profeti, itlopalina, Sultana tal apposti itlopalina. Sultana tal Martri, etlopalina. Sultana tal Confessuri, etlopalina. Sultana tal Vergni, etlopalina. Sultana tal Addisin Colla, etlopalina. Sultana amnista Menale Uelteba, etlopalina. Sultana Mtella Sema, etlopalina. Sultana tal Rosarium Addis, lopalina. Sultana tal Familia, etlopalina. Sultana tal Paci, etlopalina. Haruf talla li tneħid nubit ta' d-dinja. Aħfrinna ni tolbu kmulej. talla li tneħed nubid ta' dinja Ismana ni talla li tneħed nubit ta' dinja Henna opalina Lopalina għaddi sommalla. Bixi kuni inna dak li wedna Kristu. Ni għaddi għatijak mulej għalla ni tolbu k. Lingadu ta' ruhu tal-ġisem. U bl interċesjoni tal-imqatsa u glorjuza Marija dejm verġni. Inkunu meħlusa ta' issa un gaudu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li l-San Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jitħola lina fit taqbida kuninti lajnuna ta' għana konta l-ħazen u t tad ta' d-demonju. Iraznu għalla bil-ħerqa. U inti laqwa fost il-tajja ta' sema itfa bil-qawa fil-iħta l-infen li x-xitan u l-spirti l-ħzina l oħra li jġerrew fil-dinja t-telfin tal erbieħ talba li San Giuseppe. slimalik karis tal-feddej u arus tal verġin Marija. Lilek kalla fdalek li l-libnek. Fik Marija edet il-fiduċja taħħa. Mie Kristu trawem pala raġel adult. Om addis Giuseppi kum missira li na u kol. U meċxina fitriq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja l-ħnina u l-kuraċ. U ħarisna min kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe Alpsafia, Itlopalina. San Sebastian Marti, San Turrocco, Itlopalina. San Paolo Missirna, Itlopalina. San Publio, Itlopalina. San Giorgio Preca, Beato Nazio Falzon, Itlopalina. Beata Deodata Pisano, Intom Addissim Protetturitana, Itol Bulalla Alina. U għalla -e bla li f'dan il-sagrament tal-Aġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tijek. Għatina nitolbuk li n-imul misteru tal-ġisem u d-dem tijek. Għanniħossu fina bla-għeda, bla-klireti bil l-fidwa tijek. Inti s saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikkun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiju, imbirek Jezu Kristu veru Alla u veru bnidem, imbirek l ta' jesu, imbirek l-alp al imqadsa tiju, imbirek id-demmażis tiju, imbirek Ġesù fi santissimu sagrament Sagramenta d-Altar, imbirek l-Ispirtu santu Paraklitu, imbirek l-Gbir malla Maria Santissima. Imbirek l-im'azzom ma kolata konċezzjoni taħħa. Imbirek it-luq l-orju staxħa sema Imbirek l-isem ta' Maria verġni u għom. Imbirek San Giuseppe parrux kastissimu taħħa. Imbirek alla flanġi wil-addisin kollatiju.